Id-diskors tal-Istat tal-Unjoni li għamlet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ġab reazzjonijiet differenti. Fil-fatt dwar dan id-diskors One News ħar reazzjonijiet tal-membri parlamentari Ewropej Laburisti fi Strasburgu. Il-membru parlamentari Ewropew Alfred Sant semma li l-Kummissjoni Ewropea fost oħrajn għandha priorità li tibqa' tgħin lill-Ukrajna waqt dan iż-żmien ta' gwerra. Tidher li għadbaq jsir ħafna xogħol. Kellha l-proposti tagħha, ma l-proposti tal-Kummissjoni rridu jgħaddu mbagħad mill-arbil tal-Kunsill. U hemm ħafna xogħol xisir. Mbagħad ħarġet b'inizjattivi li huma interessanti, imma niddubita kemm se jitlaħqu tajjeb f'din il-leġislatura. Bħal pereżempju l-investiment faċilità tal-idroġenu illi hija meħtieġa. Hawnhekk Dr. Sant innota li ma jaqbilx mal-proposta tal-Konvenzjoni Ewropea dik li jfisser li jkun hemm regoli u liġijiet ġodda fl-Unjoni Ewropea. L-Europarlamentari Laburista Alexa Giussaliba nnota li dan il-pjan seta' jkun aħjar e kif ma kienx soċjali biżżejjed. Il-Kummissjoni għandha kellha pjan tajjeb f'ċertu oqsma, però mhux biżżejjed sabiex fl-aħħar mill-aħħar naraw illi l-familji u n-negozji tagħna jkunu jistgħu jissopravvivu fis-sitwazzjoni ta' instabilità fil-prezzijiet tal-enerġija. Hawnhekk Giussaliba qal li għandu jkun hemm fond ta' emerġenza soċjali li permess tiegħu jgħin lil dawk li żjed vulnerabbli waqt dawn iż-żminijiet ta' sfidi. Il-Membru Parlamentari Ewropew Josjen Cutajar semmiet li fir-rigward tas settur tal-enerġija għandu jkun hemm iżjed investiment f'dawk li huma proġetti favur enerġija rinnovabbli. U f'dar rigward miżuri anke ta' effiċjenza fl-enerġija huma importanti għaliex dawn ifissru ambjent iktar nadif, inqas konsum tal-enerġija u jfissru wkoll iktar flus fil-bwiet taċ-ċittadini tagħna, iktar flus fil-bwiet tan-negozji tagħna u iktar wara kollox investiment lura fl-ekonomija l-ġid ta' kulħadd. Hija notat li taqbel mal-President tal-Kummissjoni Ewropea fir-rigward tal-immigrazzjoni hekk kif saħqet li għandu jkun hemm solidarjetà bil-fatti. Min-naħa tiegħu l-Europarlamentari Laburista Cyrus Engeler innota li b'enerġija aktar nadifa fosthom bil-mezzi tax-xemx u r-riħ Malta tista' tkun indipendenti mill-bqija tal-Ewropa. Minn dak ix-xemx u r-riħ nistgħu nipproduċu enerġija biżżejjed għal Maltin u l-Awċin kollha u naħseb illi dak il-pass jagħmilna indipendenti, nkunu nistgħu nieħdu d-deċiżjonijiet kollha li jkollna bżonn, ikun jista' jkollna l-orħos kontijiet bħalma diġà għandna, imma ħortijiet terġa' orħos ma jkunu niddependu minn fuq ħadd u apparti minn hekk inkunu qegħdin nagħmlu ġid kbir lill-ambjent. Hawnhekk Engeler saħaq li l-Unjoni Ewropea m'għandix tistrieħ fuq pajjiżi terzi bħalma kienet mar-Russja u issa mal-Alġerija u l-Arabja Sawdija kif semmiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea.